Franco Spiteri kellu biss 24 sena meta 30 sena ilu kien fuq il-vapur El Farud jaħdem fuq tank numru 4 3 metri l-bot minn fejn seħħet l-esplużjoni. Xi l-10 kwart l-10 il-kollega tiegħi għalli jaħraqni wiċċi. Jien l-istess beda nħoss ħruq ġo wiċċi. Minn dak il-ħin bdejt nistordi. Sibt ruħi jisfel fit-tank, jiġifieri waqgħet d-essolari u nofs tlieta minn fuq għal-isfel. U bdejt nara nirin kbar. Provajt inqum, ma stajtx. Ġifieri Franco, inti m'għandunajt tisplota t-tank? Le, la smajt ħsejjes, ma smajt xejn, stordejt. Franco qal li trauma li għadda minna kienet kbira. Bdejt ngħid il-kollega tiegħi, ma bdejx naraħ kien ma' ġenbi, imma kien wiċċu l-fuq. Daħlit li fallakka ġo rasi fetħit li ktieb, il-ħadida ġo dari. Imma inqlajt. Kif qomt, waqajt, rassi kienet miksura sew. Laħqu ġew l-ambulanzi, laħqu ġew il-pulizija. Spjega il-ħin kif salva. Idbendilt għal-rasi, warġajt intlaqtu ħabda oħra kbira ġol baċiru mbagħad. Minn dak il-ħin il-kollega tiegħi isu ħaġirja tala fuq ma nafx kif għax kellu saħ miksura jitnej. U niżlu għalina, niżlu l-ħaddiema, niżel xi tabiba u minn hemm tallawna l-fuq. Franco qal li ma kienx jaf ġara anki meta mar l-isptar u kien biss 10 ijiem wara meta sar jaf bit-traċedja u kemm mietu minn sħabu. Qal li jiftakar li operawh f'rasu u dam sentejn biex irkupra mill-feriti u l-ksur li kien ġarrab. F'TVAM qal li t-trauma għada f'moħħu u meta jasal it-3 ta' frar ma jkunx jista' jorqod u ma jersa qatt qrib fejn seħħet it-traċedja. Da żmien ħaqata meta jasal. Ma stajx norqod, dal-jumej ma stajx norqod. Nimmaġina ġo tank. Ikunu bsina li nibdetlu biex l-ewwel ġimgħa ta' frar tgħaddi. Fit-traċedja El Farud mietu Carmelo Callus, George Aquilina, Simon Pisani, Simon Mifsud, Mario Hales, Angelo Xiberras, George Xwireb, Paul Seguna u Anthony Vassallo.